Io da Mario Cassone, in realtà ho il ACOM, FISEM, il GEMMA, nel webinar di Atin Intella, Kim, il Banco Valletta, Duar, il loans al Masuba, agli studenti. Nel webinar sei con Masum, il Clef Partiet, le well party sei con il David Spiteri Ginger, il UA, il team leader. Ta Gemma, Gemma IA, il piattaforma tal Gvern, dan l'ufficio del segretario permanente del Ministero tal Famiglia, li promuovi il financial capability post l'udienze differenti, o il wahda mill-lodda taħħa hija il-website fejn hemm diversi risorsi, kif ukoll il-webinars li tramite dawn il-webinars nippruvaw nwasslu informazzjoni indipendenti u imparzjali għall-udjenzi differenti. U għal daqstant dan il-webinar illum huwa maħsub li juża l-pjattaforma tagħna biex nwasslu informazzjoni dwar servizzi finanzjari f'dan il-każ li huma maħsubin għall-istudenti. Però ovvjament dana ma ndux jiġi niftijem illi hemm endorsement ta' prodott partikolari jew ieħor. Nintroduċi lil panel allura il-David Spiteri Ginger ġa semmejtu bħala team leader għandna lil Tonio Ellul min-naħa tal-BOV li huwa l-Consumer Finance Center Coordinator. U in the background għandna wkoll il-Vittoria Zoffardi min-naħa tal-BOV li se tkun qiegħda timmonitorja ċ-chat biex tara xi kummenti min-naħa tagħkom tridu tresqu forsi xi domanda jew kumment li tridu tresqu biex il-panelists tagħna ikunu jistgħu jweġbukom. Jekk inkom tkunu tridu xi informazzjoni partikolari jew komunikazzjoni fuq livell personali tistgħu tibagħtu messaġġ fiċ-chat direttament il-Viktorja b'mod privat. Altrimenti kummenti ta' natura ġenerali tistgħu tagħmluhom ukoll fiċ-chat u aħna nippruvaw nagħmlu l-elmu tagħna biex nindirizzawhom hekk kif inkunu qegħdin fl-andament ta' dan il-webinar. Għal daqstant nibda biex nistieden lil David Spiteri Ginger jintroduċi ruħu għall-udjenza kif ukoll mbagħad tina il-preżentazzjoni tiegħu. David, fidejk. Grazie ħafna, pjaċir tiegħi li nkun magħkom. Qabel ma ntella l-preżentazzjoni nixtieq nibni fuq il-punt li semma Mario. Ġemma hija l-pjattaforma tal-Gvern mill-Ministeru tal-Familja fuq edukazzjoni fuq kapaċità finanzjarja. U għal daqstant l-informazzjoni u t-tarif li nipprovdu huwa indipendenti. Issa wieħed jista' jsaqsi kif indipendenti però qegħdin hawnhekk ukoll flimkien mal-BOV fejn sa jippreżentaw prodott. Il-mandat tagħna huwa li informazzjoni li tista' tgħin fil-bini tal-kapaċità finanzjarja hija informazzjoni li għandha tinġieb lill-pubbliku. U hawnhekk aħna naħdmu ma' kull fornatur, ma' kull u nagħmel enfasi ma' kull fornatur tal-servizzi prodotti tal-servizzi finanzjarji. Prodotti finanzjari fejn ikun hemm prodotti finanzjari innovattivi li jikkomplementaw l-aġenda il-mandat ta' ġemma. Bħal dawk li għandhom x'jaqsmu ma' skemi ta' pensjoni privati, skemi ta' pensjoni okkupat ta' xogħol, kif ukoll prodotti li għandhom x'jaqsmu mal-istudenti u prodotti oħrajn jistgħu jkunu x'jaqsmu ma' tip ta' innovazzjoni oħra. Il-parteċipazzjoni tagħna ta' ġemma f'dan il-seminar huwa biss fuq
it-tarif ta' student u l-familja tiegħu x'għandhom juħdu into account meta jiġu biex jagħmlu deċiżjoni tagħhom kif se jiffinanzjaw l-istudji tagħhom kemm Malta jew barra minn Malta. Dan il-presentation tagħna wara dan il-webinar tistgħu mbagħad tissibuha u tistgħu tiddownloadjawha mill-website ta' Ġemma li hija www.gemma.gov.mt. Issa minn hawn sa nasal biex nibda biex nagħmel il-preżentazzjoni tiegħi. Mario, x'qed nagħmel ħażin? Tellaq x'għamlet? Din tarawa il-presentation qed tismawni. Iva David qed nara presentation full screen jien minn ħati. Okej, qed tismawni għax għall-mument ma kontx naf hekk kont xi ħadd ekonomika. Jien Mario qegħdin konna din mute. All right, tajtuni għata għall-mument. Mela, aħna qegħdin nagħmlu bħala Ġemma waħda mill-setturi tal-popolazzjoni li hija ta' interess li nġibu tarif u informazzjoni huma l-istudenti. Infatti, iktar kmin is-sena bdejna ma' partner ieħor bdejna proċess fejn bdejna nduru ċertu istituzzjonijiet fejn tkellimna kif it-tfal għandhom jippreparaw ruħhom flimkien mal-familji tagħhom għal meta jiġu biex ikomplu l-istudji tagħhom kemm f'higher institutes, kemm fuq universitajiet, kemm Malta u kif ukoll barra minn Malta. Mela, meta l-ewwel ħaġa li hija importanti immens huwa l-bidu hija li tippjanaw. Naħseb minn minnkom huma studenti għawċin li jiġu Malta biex jattendu kors jew l-MKS jew l-università, whatever, naħseb dan huwa proċess li talmu jgħaddu minnu. Ċidu żommu f'moħħkom li meta se tmorru tistudjaw se tmorru għal terminu. Issa dak it-terminu jista' jkun tliet xhur, jista' jkun sett xhur, jista' jkun sena, jista' jkun iżjed minn hekk. Mela inti huwa importanti ħafna li hekk kif qiegħed tagħmel il-preparazzjoni tiegħek biex tibda l-kors jekk se barra minn Malta ssib akkomodazzjoni, eċetera, tagħmel l-istess preparamenti għall-finanzi tiegħek. Xiġifieri. U hawnhekk huwa importanti ħafna li titkellem mal-ġenituri tiegħek jew il-ġenituri jitkellmu miegħek. Huwa importanti li taraf x'finanzi għandek int. Mela kemm int għandek mezzi li inti tista' tpoġġi, all right, biex inti tista' juhu parti mill-pis tal-ispejjeż. U kemm jekk dejjem jistgħu kif il-ġenituri tiegħek jistgħu jgħinuk. L-ippjanar għandu jibda kmini għalfejn. Waħda illum qegħdin situazzjoni favorevoli ħafna li l-gvern għandu l-scholarships tiegħu. All right, ġifieri hawnhekk ġifieri jekk jiena hija interessat li mmur nagħmel masters, tibdix tippjana fis-sajf li inti l-estate il-bachelors tiegħek, ebda pjana miżerjament minn sena u nofs qabel. Waħda biex tibda tista' tipparteċipa f'dawn l-scholarships li jipprovdi l-gvern. U t-tieni biex inti tista' tagħmel ukoll
pjan fejn tista issib impjieg part-time jew xi jkun biex inti wkoll tibni r-riżorsi tiegħek, right, biex dawn ir-riżorsi tiżhom waqt li inti qiegħed tistudja. U għalfejn dan huwa importanti. Għax hekk inti m'għandekx biżejjed riżorsi, kemm jekk ġibt scholarship at tuition, kemm jekk minn xogħol li għamilt part-time jew whatever, kemm minn dak li stajt ġemmajt, kemm minn dak li jistgħu jgħinuk il-ġenituri u forsi in-nannit, tittara minn fejn se timla dak il-gap. All right, u dak il-gap tista' timlih minn numru ta' affarijiet. Waħda minnhom hija li waqt l-istudji kompli taħdem biex inti tiffinanzja lilek innifsek. Però waqt li lak huwa mezz li jista' jkun importanti, tajjeb iżżomm f'moħħok li inti l-fokus tiegħek waqt li qed tistudja huwa li tagħmel dak l-istudji b'suċċess biex inti tassigura dak l-oġġettivi li għandek għall-karriera tiegħek tilħaqhom. So hawnhekk trid iżżomm bilanċ bejn dak li inti tista' taqla' waqt li qed tistudja, waqt l-istess ħin meta qed tieħu obbligazzjonijiet ta' xogħol li jistgħu serjament jimpeduk milli b'suċċess tagħla il-programm tiegħek. Għal daqstant l-opportunità l-oħra biex timla dak il-gap huwa l-om. Ġifieri jekk inti min tista' tażar bil-mezzi tiegħek, bil-mezzi li ġemmajt, hemmhekk irid jidħol l-om. U hemmhekk issa niġu iktar tard kif inti għandek tħares wieħed għall-om. Dina kompli ma dak li konna din nitkellmu l-ewwel. Mhux kulħadd ikun f'pożizzjoni li forsi finanzjarjament jista' jilaħħaq right, mal-kos kemm ta' tuition u kemm ma' kos oħrajn li għandhom x'jaqsmu ma' akkomodazzjoni u l-ħajja li trid tgħix waqt li inti qed tagħmel dawn l-istudji, partikolarment jekk inti m'intix pożizzjoni li tissupplementa lilek innisseb xi income. Again, hawnhekk importanti ħafna li l-pjanat jibdeħ qabel. Kull ħafna istituzzjonijiet, partikolarment jekk inti sejjed studja barra minn Malta, jipprovdu kemm scholarships, kemm tuition, kif ukoll, right, biex ikunu jistgħu jgħinuk fil-ħajja ta' kuljum. U għaldaqstant huwa importanti li jekk inti sejjed tistudja barra minn Malta tagħmel din ir-riċerka mal-universitajiet li inti tista' tkun interessat li tħares lehom biex tara x'tip ta' għajnuna huma joffru lil potenzjalment studenti li jistgħu jassoċjaw lilhom infushom magħhom. Diġà semmejt li Malta illum il-ġurnata ilussa il fuq kważi minn 15-il sena kważi li Malta llum għandha l-scholarships tagħha. Jiena fi żmieni meta mort nagħmel il-masters tiegħi fil-1990 kelli bil-fors infittex scholarship minn barra l-pajjiż. Fil-każ tiegħi jiena kont ġibt scholarship minn dak iż-żmien kien jissemma il-Commonwealth and Foreign Office Award. Għax ma kellix l-opportunitajiet li nfittex dak it-tip ta' scholarships Malta. Illum is-sitwazzjoni hija ħafna feliċi, però trid tkun taf li jeżistu dawn scholarships, trid tkun taf meta joħorġu dawn l-scholarships u kif tipprepara għalihom dawn l-scholarships. U jekk inti ma applikajtx qabel ma spiċċajt is-sena tal-istudji tiegħek, il-possibilità hija li probabbilment liftit ċans. Mela għalhekk l-ippjanar huwa importanti ħafna. Issa minnex ta' student, jiena kelli il-pjaċir li kemm nistudja għall-ewwel degree f'Malta u għat-tieni degree barra minn Malta, jinduna li il-finanzjamenti li għandek huma berline biex ngħidlek, anke jekk inti tuħu subsistence allowance minn xi università jew il-gvern jagħtik jew tuħu lon, tidu tqusum tqisu f'moħħkom li jekk sa tuħu lon, punt jew ieħor inti din lon titħallasha. Mela huwa importanti li inti il-flus tiegħek tibbaġġetjhom. Jifier waħda mill-affarijiet importanti li trid tagħmel meta inti se tibda l-kors hija li għandek konoxxenza sew u hawnhekk nerġgħu nieħdu għall-ippjanar u għall-riċerka, partikolarment jekk inti sejjed tistudja barra minn Malta, ikollok konoxxenza ta' x'inhu huma l-ispejjeż. Kemm jiswilin biex nieħu appartament, kemm jiswilin biex ikolli l-enerġija, kemm jiswilin biex imur nieħu pinta birra, kemm jiswilin biex imur nara mużew. U minn hemmhekk imbagħad tibda jkollok daqsxejn ta' informazzjoni
All right. Kemm sa jwaslulk il-flus. Jiex hekk tmur Londra tistudja Londra huwa mod, all right, il-flus se jwaslu ħafna ħafna inqas jekk kieku tmur tistudja Liverpool biex ngħidu hekk għax il-kosts biex tgħix ġo Londra huma ħafna iżjed qoljin mill-kosts biex tgħix ġo Liverpool. So hawnhekk huwa importanti, importanti immens li tagħmlu differentiation, all right, waqt il-perjodu tal-istudji tagħkom bejn dawk il-bżonnijiet li verament għandek bżonn u bejn dawk li huma li tixtieq li tagħmel, all right? X'inhu verament li għandek bżonn? Ir-renta, jekk inti ġej minn Għawdex biex tistudja Malta, u jekk inti ser tistudja barra, id-dawl, l-ilma, il-kobba li tixtri jew tissellef, il-ġeners li tidħol għalihom, dawk huma verament bżonnijiet li mingħajrhom se tagħmel il-ħajja biex inti tagħlaq il-kors tiegħek b'suċċess, tagħlaq il-kors tiegħek b'suċċess se tagħmilha ħafna iżjed diffiċli. Dawk l-affarijiet li tista' tgħaddi mingħajrhom, għaddi mingħajrhom jekk inti tista' tefforja biss li toħroġ maħbib tiegħek darba fil-ġimgħa, oħroġ biss darba fil-ġimgħa. Irrispettivament jekk il-ħbib tiegħek jew il-klikka li inti tifforma parti magħha joħorġu kuljum. Alright, tagħmilx dak li ma tistax tagħmel, inti trid iżżomm f'moħħok li l-għan tiegħek dejjem u li tasal u tispiċċa dak il-kors mod successful. Anything else, alright, as much as you would love to do it, it juhu priorità. Priorità sekondarja jekk int m'għandekx il-mezzi finanzjarji biex tagħmilhom. So il-budgetjar, l-budgetjar li tibbażah primarjament fuq il-bżonnijiet reali huwa kruċjali immens. Issa hawnhekk nixtieq inġibilkom għall-attenzjoni tagħkom li aħna bħala Ġemma tistgħu tiddawnlowdjaw budget planner, right? Dan huwa budget planner li huwa responsive website tool. Tistgħu tmorru fil-paġna tal-calculators fuq il-website issubuha fuq in-naħħa tal-lemmin. U hemmhekk l-ewwel ħaġa li ssibu ma li tiħlu fil-landing page hija il-Ġemma budget planner. U hawnhekk il-Ġemma Budget Planner huwa tul li sa jgħinek timmanaġja il-planning, right, kif sa tqassam l-ispejjeż tiegħek, sa jgħinek tara kemm inti frequently tabdejtja u aħna nissuġġerixxu li għandek tabdejtja mill-inqas darba fil-ġimgħa, sa jorik online in real time fejn timorru l-ispejjeż tiegħek, sa jgħinek tindentifika fejn tagħmel forsi overspending fuq affarijiet li mhumiex bżonnijiet għalik, all right? So dan huwa tool importanti ħafna li aħna ninkoraġixxu li inkom tagħmlu użu tiegħu. Qegħdin informawni li l-ħin tiegħi wasal biex ispiċċa, so hemm Mario. Iva. 5 more minutes. Naf li għanna sija, allura rikun hemm daqsxejn ta' sintesi. Mussa nkun hija f'pożizzjoni li l-estate il-presentation kollha, però tistgħu issibu l-presentation online iktar tard il-ġimgħa. Issa, qabel ma tuħdu lhom, fittxu, ħarsu, araw x'prodotti hemm fuq is-suq. Tmorrux għall-ewwel lom li ssibu, u taf kull ħaġa f'ħajtek, inti ma taqbadxu tixtri l-ewwel ħaġa li ssib. Inti għas aħna nirrekomandaw li inti għandek iddur is-suq. U għandek iddur is-suq f'dar fil-European Union u għandek iddur is-suq fil-fetħa tiegħu, kollu. Qabel ma tiħlu ġo lom, assiguraw ruħkom li qed tifhmu l-kondizzjonijiet. Din l-lum trid titħallas. Right? Ħatmu sa jtik xejn b'xejn. Sa kemm ma tuħu scholarship jew grant. L-lum hija la waħda u laqqas l-oħra. Alright, l-lum hija l-istituzzjoni tista' tkun finanzjarja u tista' tkun akademika sa tik numru ta' flus, alright, li jint għandek obbligu fil-parametri tal-kondizzjonijiet li jint tħadd fihom li trid tħallasha. Okay? Mela one taqdux u tixtru l-ewwel lom li ssibu. Ħarsu lejn is-suq u għara s-suq xufri. Tu assiguraw ruħkom li qed tifhmu l-kondizzjonijiet. Fejn ma tifhmux, toqgħodux lura mill-istaqsu.
All right. Da mensh tistri, il mensh tistri, dana podġi ma l-instituzzjoni li jett konsidra li tukollu maħħa, ku spiegazzjoni, mullura, dar, ku l-informazzjoni li tista ssib, studja, għalax minn tix qed tifhem, għamel appuntament, mullura, għarajt għajdulhom isma' dix itfisser, dix itfisser, dix itfisser. Okay? Kunu dak li jgħidu bl-Ingliż tara. Alright, jiġri dina qed tieħdu għall-commitment taw. U dan huwa commitment li sa ġorru alright meta tiġi lura. Ġifieri inti trid iżżomm f'moħħok li mill-ewwel ġob li sa jkollok, alright, wara li inti kun l-estejt successfully il-kors tiegħek, parti minn dak l-inkam li inti sa taqla mill-ewwel ġob tiegħek, parti minnu trid tibda tħallas illum. Alright, u jkun hemm kondizzjonijiet jekk inti ma tistax sa tkun f'pożizzjoni biex tħallas dak il-lum, li jista' jkollu konsekwenzi, li jista' jkollu konsekwenzi negattivi. So, fittex ifhem. Fej ma tafx, saqsi, umbat id-deċidi. Tħoddu nix kazi, miex għatnaj li l-lum miex importanti. L-lum tista tkun importanti jekk il-mezzi tijak mux sa jwaslu. Għax l-lum it-tik l-opportunità, it-tik l-opportunità biex timla dak il-vojt, għarajt li timla dak il-vojt biex inti tmu u tagħmel dak l-oġġettiv, ix-xoqgħa tijak li tkompli tistudja. U importanti ħafna, għarajt, għon nolbot nerġa' niġu lura ma' needs and wants. Li l-flus li tuħum il-lom ma tanfuqomx fuq affarijiet li mhumiex verament sonjużi. Rajt għax ikun qiegħed tarma salib għalik innifsek. Sa tkun ħlejt il-lom fuq affarijiet li mhumiex ta' sostanza verament ta' sostanzja f'mod finanzjarju, rajt biex inti tasal u tagħmel il-perjodu twil kemm huwa twil biex inti tlesti b'mod ta' suċċess. Jiena sa nieqaf hawnhekk, aħna min-naħa ta' Ġemma tistgħu jsibuna fuq il-website www.gemma.gov.mt, tistgħu tiktbulna gemma@gov.mt. U għal-pjaċir tagħna li nirrispondu fejn nistgħu immedjatament fejn ma nistgħux ikollna nirrikorru kemm internament mal-partners tagħna jew mal-istituzzjonijiet, però nassigurawkom żgur li nkunu f'pożizzjoni li nirrispondu. U kemm ir-recording ta' din il-webinar u kemm il-presentation tagħna sa sibuhom din il-iktar tard din il-ġimgħa fuq il-website tagħna. Grazzi ħafna. Grazzi David, meta bdejt issemmi l-esperjenzi tiegħek ta' meta mort tistudja barra, bdejt niftakar fl-esperjenzi tiegħi. Dwar it-tip ta' dieta li kont nżomm li kienet konsisti. Kienet dejjem tikkonsisti f'dawk l-offerti jien mort l-Amerika biex għamil l-MBA u jew niġbor il-kupuni li għax hemmhekk jużaw ħafna coupons biex naqqas il-xismu jew inkella tara l-offerti. Però dawn huma realtajiet fl-istess ħin huma memorji zbieħ ta' u esperjenzi li tieħu gost għaddi minnhom, però il-messaġġ li huwa naħseb jiena vera importanti huwa kemm wieħed għandu jippjana speċjalment jekk ikun qiegħed jaħseb biex imur jistudja barra u jkollu bżonn tal-lum. U huwa importanti wkoll allura li wieħed jaħseb fil-futur f'dak illi hu jkun jista' jissostni bħala repayments. Jiġifieri hemmhekk wieħed imbagħad irid jipprova jipproġetta lilu nnifsu fil-futur, jara allura il-potenzjal tal-earnings tiegħu se jkunu f'dak iż-żmien u jdaħħal ukoll f'dak l-ippjanar ċerta commitments illi għandu jaħseb għalihom, tipo li irid iwarrab xi ħaġa f'dak li huwa retirement planning. Jiġifieri mhux biss se jkollok illum xi tħallas fejna fina 200-250 euro fix-xahar, però jaf ikollok bżonn ukoll tagħmel commitment tar-retirement planning illi ħajtellalek dak il-commitment tal-500 euro fix-xahar pereżempju. So
It is in realtà hija wkoll li llum il-ġurnata hawn ħafna mezzi ta' biex wieħed ikun jista' jirrealizza il-ħolma tiegħu biex imur jistudja kemm lokalment dak li huma postgraduate courses kif ukoll barra minn Malta. U naħseb issa nagħmlu tajjeb li nduru fuq Tonio mill-BOV kif għadna biex ikun jista' jispjega il-tip ta' offerti, ta' tip ta' study plans li ta' student loans li hemm li jista' jkunu available. Tonio, fidejk. Mela, hello, hi, ringrazzi ħafna David u tal-informazzjoni interessanti li ta' specialment daw potential students li ħajkollhom jieħdu xi loan u kif jridu joqogħdu attenti għal ħafna dettalji. Presentation tiegħu hija interessanti u aħna nieħdu gost li kiefu ħafna mill-istudenti li jieħdu loans jimxu skont il-linja gwida li qalilkom David. For the simple reason li dana inti tkun kapaċi tibbaġitja, żomma dak il-budget, ma tonfoqx iż-żejjed, u ovvjament tkun komdu ħafna biex tħallas lura dak l-ammont li tkun ħriġ bħala lun u tħallsu lura over time with your employment mingħajr ma jbagħtu kif kien qed jitsew Mario wkoll mingħajr ma tbagħtu minn nefs jissitajk l-oħrajn kollha. It could include buying the home, it could putting up a deposit, furthering more your studies or your research, per eżempju, li huwa interessanti ħafna, kull min jaf l-esperjenza ta' jien personali naħseb hawnhekk mill-iskola kulħadd jista' jistajt l-istess ħaġa. I inti meta tibda tagħmel ir-riċerka u tistudja u tgħarref attaining knowledge ilek innifsek tkun trid iktar aktar, ġifieri you would like to expand your horizons all the time. So it's a resource li luckily enough jizdiet aktar l-income kontriħ u allura you can finance that at a later stage. Ġifiri taqla aktar meta tibda taħdem, jew running your own business, consultancies, whatever the case may be, imma allura tkun iktar kondu biex tħallas dak is-sagrifiċċju li tkun għamilt qabel. Tuni sekonda chance kemm intella daqsxejn il-presentation, please. Okay. Proset. Right. Mela, ovvjament, nistgħu nibdew, aħna nitkellmu studji, ngħidu studies. Mhix biss studies, għandek education u għandek training. Jiġri hemm level li inti tkun tiġi forsi fl-impjieg, but you need to change over or train yourself to new concepts as you go along. Education is a general theme li ovvjament t-espandi tal-horizons f-diversi setturi. Mela, ovvjament, għaw Malta forsi daqsxejn differenti minn barra minn major European countries, anki pajjiżi bħall-Amerika, so on so forth. Għandna ċertu studji li huma free tuition fees u wkoll għandna l-stipendju. Ovvjament, il-further education, meta tmur MP level 7 u livelli oħra, dana hemm financial costs u mhux biss, jiġifieri mhux għandek spiża li titħallasha, għandek ukoll liquidity, kemm għandek flus dak il-ħin biex inti tħallas dawk l-affarijiet u tkun kondu tħallashom. Ovvjament, meta jkun hemm in-nuqqas tal-likwidità, financial cost, you have to manage it. Jiġifieri tara x'jaqbillek u x'majaqbillekx. Imma il-likwidità importanti ħafna i illi forsi kollu bżonn jgħinek il-bank biex niftehmu u allura it fills up that gap. Jiġifieri biex niftehmu li ikollok il-flus ipprovduti mill-bank imma ovvjament tħallasom wara imma l-inqas you get going without naf ikollok tagħmel part-time job bil-forsi u full-time job sakemm qed tistudja u ma tlaħaqx wieħed ma' ieħor jew kellha l-istudji tiegħek tikkondenzhom f'qasir żmien full-time jitħalsu mill-bank, per eżempju, jew tru scholarship u grant ukoll biex niftehmu u tħallasom wara.
Mind at least your studies are condensed at a time interval laqasi, biex tagħmel masters għandek sena barra minn Malta, per eżempju. And it's no joke in terms of expenses. Imma għall-inqas taqpad din. Ovvjament, there again, hemm ukoll chance illi jkollkom reimbursement ta' ċertu ta' financial assistance programs li jkollok reimbursement tal-expenses, normalment parzjalment ukoll. Dan nitkellem fuqhom iktar tard, u ovvjament titt ukoll taħseb għat-trasport meta tgħix barra għall-living għall-accommodation għandher cost. Jekk tkun qed tgħix Malta b'xi mod mhux daqshekk diffiċli għax id-distanzi huma qosra u forsi taf tikkompensa with a small part-time job and so forth. But there again, kull ċirkostanzi hija differenti, is-suġġett li tistudja huma varji u mhux kollha għandhom l-istess bżonn tal-istess livell ta' riżorsi. But going further, meta ħadd tibda tistudja jew tedduka ruħek jew tmur għal training, whatever, għandek bżonn il-budget, għandek bżonn illi tagħżel kors li ħajkun speċifiku u taf x'fih u sa fejn ħajwaslek. Trid iżżomm dak il-pjan finanzjarju, ġifieri dak li tkun imbaġitjajt, l-ewwel ħaġa tippjana sew tkun taf li fattwali. Tajjeb, u timxi miegħu. Apparti minn hekk trid taħu ħsieb għal dak li jista' jinqala. Ġifieri il-COVID issue ikkawżat ċaqliq jew mewġ, biex nitlemu speċjalment tal-istudenti rajni aħna dis-sena. Ovvjament ikollok il-backup plan u tittimxi fuq. Backup plan huwa dak il-pjan li inti taħseb x'jista' jinqala u tkun tista' tbidlu jew tiċċaqlaq ftit biex inti taqpad dej b'mod normali, speċi ta' mingħajr ma jkollok ħafna naħla ngħidulhom l-Ingliż biex niftehmu. Għandek ukoll ċertu risk mitigators, għandek ir-riskju u tista' tuża dawn l-għodda mitigators jgħidulhom biex inti tnaqqas ir-riski li jkollok. Number one, kif aċċenna tajjeb David qabilna, save money. Tajjeb, jiġifieri ġemmaw, anki jekk as you're going along 10% minn stipendju żgħir, per eżempju, jirnexxielek iġġemma, imma għamil pjan, żammejtu u taf li tista' timxi mal-pjan. Fejn jibda jonqos, tara x'tagħmel as you go along, ħatara x'tagħmel biex inti iżżomm dak il- iżżomm dak l-affarijiet għaddejjin, jiġifieri issib soluzzjoni ta' malaj. U it will work out well. Because conscious, għalilkom David ukoll, nerġgħu nfakkar konfirmaw id-dejja għax nerġgħu ngħidulkom, ġifieri dak li tonfoq u dak li jiswa, kemm jiswa biex tagħmel hekk, biex tiswa hekk, biex jiswa hekk, importanti li tkun l-analiżi żew. Aħna dawn l-affarijiet nafuhom. Ħafna min-nies huma cost conscious, xi kultant tkun għadek forsi żagħżugħ. Ma tkunx marra biżejjed xi kultant. Seek advice with your parents, guardians, ħbieb, whatever. But advice, x'inhu l-irħas, x'inhu dak il-value for money, ġifieri jekk jiena ħanhom fuq tant flus, ħan iħu dik il-kwalità mistennija minn dak l-oġġett u tkun taf kemm qed tonfoq ukoll. Dawk huma kollha affarijiet importanti. Il-bank jista' jgħinkom, it's very easy, diġà ta' qabel, wi fil-in the gap bejn dak iż-żmien li għandek bżonn tħallas u tgħix u dak iż-żmien li inti qed tibda tirċievi flus jew l-inkam biex tkun tista' tħallas dak id-dejn lura. Jiġifieri jew kellha commitment biex nifhmu. Ovvjament, kull fejn hemm finance, jiġifieri kreditu, hemm ir-repayment, kif qalilkom dejjem David, at the point in time dak irti tħallas lura. And it's no joke li jekk inti ma tkunx tista'. Apparti minn hekk, it could also affect lots of various factors in your life. Jekk inti weħed biex tħallas lura ta' student, huwa diffiċli biex forsi adapitada tkun kapaċi u kellem fik innifsek anzi wkoll li kapaċi tieħu lon biex tixtri post fejn tgħix, per eżempju, jew tinvesti jew tagħmel proġett. Jiġifieri it's very important not to exaggerate and to believe that you can make it u tikkalkula li tista' tasab fil-kundità. U kundità tfisser illi the necessary lifestyle requirements tiegħek ikunu speċjalment meta tkun fl-impjieg
jew anki during the part-time studies, tista' tilħoqhom. Jekk inti taħdem, per eżempju, jien naf, ħadd mod taħdem ġo financial institution, dan anki għandek bżonn li kull filgħodu titmur bit-trasport dik il-financial institution. Ikollok ċertu attire u ċertu lifestyle bħala l-biss, bħala haircut, whatever, li huwa sinonimu ma' dak l-industrija, ma' dik l-istituzzjoni, u pereżempju hemm ċertu livell ta' educational seminars, studies, għandek bżonn ċertu safar. Dawk huma lifetime lifestyle necessities. You need those as well. Dawk irid tkompondu biex tħallasu. Tajjeb, ovvjament il-prodotti speċjalment xogħol tagħna reklami speċjali ma aħna nieħdu ħsieb illi hemm bżonn li jkunu iddiżinjati biex inaqsu r-riski kollha. Għax aħna nemmnu li jekk klient għandu riskju, għandu l-problema illi dana jinflok ħatejnu, ħatamillu iktar, sara jonke ħat waqfu mill-li jizviluppa. Mela, pala BOV, primarjament palissa għanna BOV Studies Plus Plus Loan, li s-sena me daqxie għacċin iktar fuq għax huwa design ħafna għal-studenti li xtiqu jaħdmu li xtiqu jistudjaw barra minn Malta, jew ikella jaħdmu jistudjaw, ħajkollhom ċertu livelli, studji speċjalizzati li huwa ta' assistenza tajba ħafna. Għal dawk l-istudenti li normalment imorru l-MCAS jew università jew inkella higher first degree normalment għaw istituzzjoni tukol għaw Malta li joffru first degree huma speċjalizzati wkoll ċertu setturi li ċertu istituzzjoni oħra m'għandhomx. Hemm il-BOV Club package meta tiggradwa biex tgħinek tibda hemm il-graduates package anki biex tkompli tistudja wkoll. U ovvjament hemm il-BOV Education Law. Il-BOV Education Law normalment hija magħmula biex tittieħed mingħand xi studenti jew nies li qed jaħdmu jistudjaw u għandhom dik ix-short term loan biex to finance those studies. Mela, nerġa' naqleb għall-iktar ħaġa importanti li hija il-BOV Studies Plus Plus u l-features tagħha. Edha hemmhekk din edha ma introdotta fis-suq backed by support by EU funds tajjeb u coordinating funds ukoll mill-Gvern Malti ukoll tal-edukazzjoni. Mela, it is there to make further studies more affordable. Jiġri l-iskop huwa li inti tiġa studjaj xi ħaġa, ċervejt ċertu livelli, tibda minn MQ5 level il-fuq sal-8 u qed jagħmel dak l-istudji affordabbli. Jiġifieri inti mingħajr il-bżonn tal-għajnuna tal-familja tal-ħbieb whatever, inti tkun tista' literalment tiffinanzja l-istudji li għandek bżonn. U di importanti ħafna l-istudji li għandek bżonn inti li temmen li ħadd tasal biex tagħmilhom u li ovvjament qed tkun kapaċi jekk ikollok loan qed tkun kapaċi biex tħallasom lura. Ovvjament hekk dawn l-istudji huma aktar aċċessibbli u ovvjament suġġetti għal xi kriterja li jiġi tal-mumma l-level li semmejt and so forth. L-istudji jistgħu jkunu kemm Malta, kemm barra, by distance learning, full-time jew kella part-time basis. Issa tkun qed taħdmu part-time kull waqt li qed tagħmel il-kors, jew tkun qed taħdmu full-time tagħmel il-kors. Jiġifieri the options are various and it assists as you go along. Tajjeb, mela, li hemm vera tajjeb hija taħdi l-iskema li hija supportja tazzu EU funds for Malta. Hija li max fuq l-study period, il-moratorium period, huwa issussidjat totalment. Ġifieri inti hemm perjodu tiġbed biss il-flus u tħallas dak li għandek bżonn u ma tħallas la il-kapital u lanqas li max as you're going along. Sakemm qed tistudja wkoll ħafna mill-każijiet ħajkollok sena inkluża fil-moratorium wara l-istudju illi jiġi jikkompoza dal-moratorium period fejn l-kapital u laqas li max. U li max minn qatt ħadd ħalsu. Jiġifieri dak huwa sussidjat totalment mill-EU funds. Tajjeb, there is no capital repayments u ovvjament they will have to be repaid normalment il-massimu tal-moratorium huwa 5 snin u titħalsu wara il-full-time employment. Mela, it is supported by Operation Program 2,
li mbagħad fl-aħħar dawn is-slides tista' taraw id-dettalji tiegħu wkoll. U m'għandekx bżonn u laqqas nifhmu tolbu dak li jgħidu local security, xi ħaġa li tagħmel tajjeb. L-iskop huwa li inti tista' tiffinanzja mingħajr ma toqgħod tagħmel bran jew blajnuna tal-familja so on so forth. Qiegħed hemmhekk dal-istrument jagħmel garanzija sa ċertu livelli, ovvjament, u daqsxejn management min-naħa tagħna dal-ammont li huwa garantit noqogħdu attenti li ma jitmiss biex nitkellmu just in case jekk inqara xi ħaġa nistgħu nduru bħala bank fuq il-garanzija u jkun hemm dak is-support neċessarju. Ovvjament id-dejn dejjem infakkarkom huwa xi ħaġa li huwa recorded, jiġifieri f'istituzzjonijiet madwar id-dinja speċjalment Malta wkoll, irid jitħallas u jkun recorded jekk ma jitħallas lura. Ovvjament affarijiet oħra jistgħu jinqalgħu imma nagħmlu kemm jista' jkun it-triq komda. X'jiġri wara meta tiġu biex tħallsu? Mela, għandek il-moratorium period fejn inti tħallas l-ajma xu laqas il-kapital u li max huwa s-sussidjat totalment. Mbagħad jibda dak li jgħidulu repayment period. Mela għandek massimu ta' 10 snin skont iż-żmien tal-kors, jiġifieri jekk il-kors pereżempju ikun sentejn, inti ikun hemm multiplier fuq dawk is-sentejn normalment tkun tista' tieħulhom pereżempju il-repayment jista' jkun skont l-ammont bejn wieħed u ieħor xi 6 snin imma jew 8. Ma jiddependi li but tiġi spjegat iktar fis-slide oħra. Il-finance jista' biss iħallas tuition fees, accommodation barra minn Malta u living expenses normalment huma barra minn Malta. Hemm każi eċċezzjonali fil-każ lokali. Transport, l-istess ħaġa, it-textbooks u hemm xi spejjeż oħra li saw jiġu kkaverjati. Ovvjament dawn huma suġġetti għat terms and conditions u jiġu analizzati bin voicing jew quotations and so on and so on. Mela, u kif qed tilkom ukoll fil-moratorium period li huwa massimu ta' 5 snin apparti il-course duration, jiġifieri żmien ta' kemm twil il-kors hemm sena sakemm intom pereżempju tistgħu sibu l-impjieg jew kellha l-impjieg ikun tajjeb tal-imut u maniera li tista' tiljaw. Biex niftehmu. Mela, x'hemm speċjali u x'inhu daqshekk importanti. Mela, full-time students who are not employment jistgħu jiġu għall-lom. Li normalment qabel kien ikun tmur u ististrieħ fuq is-support tal-ġenituri jew jagħmlulek tajjeb jew inkella jagħmlulek il-pagamenti jew ħallsulek li ma xi jiżżieu go għall-lom. Di m'għandekx bżonn. Jiġifieri you can go at your own steam, tistudja dak li għandek bżonn u tħallas wara. Tajjeb? Għandkom ukoll illi bil-kwalifikazzjonijiet u dak l-iskop finalment further studies made affordable u jikkrea iktar potenzjal għalikom u ovvjament kif ikollu kwalifikazzjoni għandek karriera jew xogħol jew inkam aħjar. Hemm ukoll bżonn pereżempju jekk inti ħadd toqgħod ħadd tieħu xi reimbursement get qualified scheme, jiġifieri dak hija tax credit, jiġifieri inti qed ikollok il-paga biex tieħu daw l-ispejjeż lura, jiġifieri reimbursed min-naħa tal-gvern, inti għandek bżonn tiġi ffinanzjat anke f'ċertu każijiet fejn hemm scholarships, inti trid tiġi ffinanzjat min-naħa tal-bank sakemm jgħaddi żmien tagħmel il-ħlasijiet li għandek bżonn u mbagħad ovvjament it-tax credits ħajjinuk fil-ħajja ta' wara l-istudji tiegħek. Ovvjament jekk inti ħassifer l-ispejjeż huma kbar. Jekk semma David ftit ilu semma tagħmel sena Londra di mhix tajt, di jaf ikollu 40 euros a day living expense, 50 euros a day living expense, l-accommodation. Londra per eżempju taf tkun fi student house tibda minn 200 sa 250 a week in sterling biex niftehmu. Ġifieri it's no joke. U għalhekk qed kemm importanti u vera spjega tajjeb David li tkunu cost conscious u tkunu tafu l-budget planning and so forth. Mela, biex apparti l-BOV Service Plus Plus, ngħidlukom ukoll intom għandkom ċans tieħdu diversi reimborsi tal-studio u scholarships u grants
Għalissa, l-endeavor get qualified il-Malta scholarships, daw ħafna minnhom għalqu bħall-applikazzjoni bħalissa, ma tistgħu tippjanaw forsi wkollkom idea ta' se jkun hemm is-sena d-dieħla. Ġifieri jekk ħatigradwaw pereżempju f'ġunju li ġej jew ħatispiċċaw ċertu studju f'ġunju li ġej tibdew tippreparaw bejn wieħed u ieħor se jkun hemm available. U anki għal-vets, per esempio, un scholarship specifica, u Malta, insomma, insomma, aħna daw nistaw nifinanzjaw, jom kella nżidu, għax inti meta kellok scholarship, ma tenatax għal-kollox, ma tenatax għall-akkomodazzjoni, jom kollok portion żgħira tal-accommodation, per esempio, aħna nkunu nistaw ngħidu kom billhom. Issa, jkun tistgħu toħorġu titolbu għal-kollox, sa ċertu punt, ovvjament terms and conditions, u l-scholarship iżżomm huwa anki handy għal dak li jista' jinqala. Jiddependi x'inhu l-ammont. Ovvjament jaħdu plan wel. Mela, kif qed tilkom minn bżonn iktar tiddependi bil-BOVIS Studies Plus Plus, m'għandekx bżonn tiddependi iktar fuq il-familja u bib during your course. You can go at your steam and do your budget well tista' tasal għalija. Il-financing cost huma baxxi. U anki meta tiġi biex tħallsu allura, hemmhekk inti li marx tinsewx li eżatt kif jispiċċa l-moratorju, li marx li bħalissa jgħid bit 2.95 jibda jgħod u jrid jitħallas mill-borrower, ġifieri minn dak l-istudent li issa sar jew impjegat whatever. U jibda jħallas u tibda tħallas il-kapital u li marx monthly payments as you go along, massimu 10 snin. Suġġett tal-course duration u l-ammont. Ovvjament, jitħallas wans li jett impjekat, suppost u għamistenni biex tkun iktar komdu li dal-istudju ti kollok daqxie inka maħjar jew tkun iktar komdu f'diversi lati biex tħallas il-lon lura u għandek dik il-likwidità neċessarja biex tagħmel lifetime necessities. Ovvjament, aħna bħala repayment ma noqolux inkejlu fuq il-grants u l-scholarships. Ġifieri aħna letteralment ngħidu isma dawk qegħdin hemmhekk biex jgħinukom, tista' tnaqqas l-ammont tal-lum, jew inkella saħan sitra tippjana u tkun qed tiġġiema dawk il-flus li rċevejt ħalli eżatt kif tibda taħdem ikollok il-neċessitajiet ġodda li ħajkollok tkun tista' tiffondjhom minn hemmhekk. Ovvjament ma nixtiequx li tkunu overburdened. Jiġifieri inkejlu li int kapaċi tħallas illum skont il-paga li aktar x'kun tista' taqla hekk kif tibda taħdem dak l-openings dik il-career prospect li ħajtik l-istudju tiegħek. Ovvjament you need to be compensated and supplemented. Tagħmel sena żejda biex tagħmel masters barra, apparti li m'intix qed taħdem u m'intix qed taqla flus, m'intix qed iġġemma. Pereżempju, Mario semma il-kwistjoni tal-pensjonijiet, ġifieri jaf titgħodu attenti wkoll għal dawn l-affarijiet. Processing fees mal-BOV Studies Plus Plus m'hemmx, commitment fees laqas ġifieri jekk inti ma tiġbidx fiż-żmien stipulat m'hemmx spejjeż żejda, ma nlaqqas nitolbuhom. Man bżon, strictly speaking, man bżon contribution li fil toħroġ xi ħaġa li ġembajt instess bħala parti mill-lom. Normalment kulħadd jitlob se meta tmur biex tixtri dar, pereżempju, sa ċertu żmien kienet jintalab dik jgħidula pereżempju 10% toħroġa il-persuna li tixtri proprjetà l-kumplament kun l-lom. Dal-każ m'hemm bżonn. Ovvjament aħna ngħidulkom ukoll ħudu ħsieb li l-ammont ma jkunx jekk tkun ġemmajt xi ħaġa u tista' toħroġ xi ħaġa minn ġewwa, taf tiqbilla għax m'għandekx bżonn tħallasha wara. Dik araw il-kumditajiet tagħkom. Tajjeb li jkollok dik is-safety nest ukoll li jekk inqarrilek xi ħaġa għandek somma biex timxi fuqha. Jiġu finance accommodation, living, transports, speċjalment meta tistudja barra. Ovvjament il-perjodu jispiċċa 15-il sena l-massimu ta' din l-lum għax għandek moratorju massimu ta' 5 snin. Apparti minn hekk għandek ukoll repayment massimu ta' 10. Dan imbagħad jiddependi fuq nerġa' ngħidu il-valur u l-ammont u l-kors kemm kont ilek tistudja fuq.
security jew collateral m'għandekx bżonn, jiġifieri m'hemm bżonn doqgħod tagħmel ranina bil-proprjetà forsi tal-ġenituri, forsi xi ħadd ikollu kont il-banku jagħmellek tajjeb bih just in case jagħmellek garanzija. Taw bil-brew visaris plus plus jekk ikun hemm dak il-bżonn nistgħu noqogħdu fuq il-garanzija provduta mill-Mota Development Bank. Apparti minn hekk, il-Mota Development Bank li huwa entrusted minn dan l-operational program tu jħallas li max li jkun għaddej fuq dik il-lom sakemm int tkun qed tistudja u dik is-sena żejda ġifieri moratorium period. Ir-rata 2.95 relattivament hija baxxa letteralment baxxa meta tikkompara ma' prodotti u loans oħra fil-jaw fis-suq. Ovvjament hija huwa investiment tajjeb aħna nafu li din hemm li qed jistudja u jissellef biex hu adapita dajja iktar. It is quite reasonable tista' tgħinu kemm jista' jkun billiżżomlu l-ispejjeż baxxi għal dak l-affarijiet. Għax hu ħajaqla xi ħaġa extra u jista' jagħti kontribut itjeb adapitada. Diku mela, to give you a small picture biex ma nżommx ħafna, loan amount ta' 25,000 bit 2.95 tispiċċa titħallas fuq periodu ta' 10 snin, ġifieri 120 kull monthly installment, tkun qed tħallas 241.30 euros fix-xahar. Ovvjament, mekk qed tispjegalek kemm qed tħallas kapital, kemm qed tħallas imax, u skollu skont ir-regoli dak li jgħidulu tal-consumer credit. Il-font li jissapportja dal-prodott huwa magħmul billi ħarġu l-flus jgħidulu part finance by the European Social Fund u wkoll mill-Gvern Malti li SF ħareġ 80% u National Funds ħarġu 20%. Il-loans huma support portjati b'garanzija up to 80% tal-loan balance u allura wkoll dak li na jiser itina ċans bħala bank li nofru rati baxx. Mela, hawn id-dettalji l-oħra li huma speċifika ħafna għal din l-loan. Ma nixtieqx inżommkom iktar daqshekk fit-tul, ovvjament din ħadd tkun available pala eligibility criteria di presentation ħat kun available, tista tara, għanna l-website ħafna dettali u naħseb inkun qed inżomm l-agenda jekk inkompli nagħti xi dettalji li tiġa seħħ ħafna minnhom tiġa semmejthom qabel, but if you'd like to go through it, of course it indawr laqxej il-paġni bħalissa, per eżempju, l-importanti aħna ma dal-prodott bil-forsu tippreparaw student budget plan u tuna wkoll il-kundizzjon id-dettalji tal-kors li ħadd tettendu u aktar xi wkoll titinformawna fejn taħsbu li ħadd morru taħdmu wara li tattendu dal-kors u tikkwalifikaw. Għandu ċertu żmien, għandu ċertu limitu. Jekk inti ħajkollok ammont tal-lum ta' inqas minn 10,000 u l-kors idum per eżempju sena, normalment il-repayment period ikun għal sentej. Jekk ikun bej 10,000 u 20,000, dik is-sena kors tispiċċa it-tik ċans sena kors it-tik ċans għal 4 snin repayment period over 20,000 5 times. Dan huma dettalji li mbagħad jistgħu jiġu diskussi ovvjament fid-dettall man-nies tagħna jew through our call center, through the branch. Ovvjament it's very easy li tagħmel appuntament u jċemplulek jew kellha tiġi fil-branch. Hemm dettalji tas-soltu li jkollok bżonn tippreżenta kull meta tieħu lawn. Ovvjament dan jinkludi xi payslips tal-passat and so on and so forth, mbagħad inkunu nistgħu nimxu minn hemmhekk. Mela, għal iktar informazzjoni u assistenza, s-sadetlu www.bov.com, kemm il-telefon number 21-31-2020, tgħidilhom ukoll jiena biex niffinanzja student xi student loan, isaqsu xi mistoqsijiet u jibdew nimxu minn hemmhekk.
Hemm ukoll tista' tibgħat email info@bov.com jew inkella l-get in touch button fuq il-website. Thank you, Tonio. Ningrazzjak ta' dik il-preżentazzjoni daqshekk dettaljata. Fil-frattemp nixtieq nillonċjaw poll għall-parteċipanti li għadhom magħna fejn ukoll forsi jista' jgħinna nindirizzaw dak il-ftit ħin li fadal tagħna bħala diskussjoni. Punt illi issemma kemm minn David kien il-bżonn li wieħed to shop around, so to speak, u waħda mill-lodda illi inħolqot hija l-APRC, l-Annual Percentage Rate of Cost, illi inti wkoll semmejt, Tonio. X'inhi eżattament l-APRC? L-APRC hija kalkolu mitlu mir-regolaturi finanzjarji madwar l-Unjoni Ewropea kollha, tista' tgħid. U anke pajjiżi oħra, illi jkollok standard approach ta' kif tikkwota rata biex kulħadd jista' jqabbel bej bank ieħor. Fil-każ tal-BOV Studies Plus Plus normalment ir-rata tispiċċa kif inhu spjegat hawnhekk huwa kalkolu jgħidulu ma jgħidulu average percentage rate calculator. Graf ta' qabel Tonio attwalment. Yes, sorry, naħseb għalkini. Representative example, hemmni. Mela, ir-rata normalment tispiċċa imħabba li r-repayment huwa bħalissa fir-repayment period tkun qed titħallsu imax ta' 2.95 l-APRC normalment ħad tkun viċin it 3.03%. Issa ilha lajja naqri ktar għol hawnhekk, Tonio, għax m'għandekx administration fees u x'hekk m'għandekx. Imma hu xorta jikkalkula għalhekk ċertu dettalji hemm formula, u l-formula hija set by allura 2.95 tispiċċalek 3.033. Li kif ikun hemm shifty charges, per eżempju, li aħna f'dan il-prodott m'għandniex, tara li dik ir-rata tola. Imma mbagħad qed ikollok variances oħra skont l-ammont. Jekk inti jkollok charge, dal-każ m'hawnx charges, ma jekk ikollok charge ta' 50 euro fuq 10,000 mod, u jekk ikollok charge ta' 50 euro fuq 50,000, ir-rata ħajkollok variation bil-APRC. U għalhekk allura meta tifqal David il-parir tiegħu huwa shop around bħalma tagħmilha kull ħaġa. What this does, what the APRC does, it tieħu dawk il-fatturi kollha kemm illum għandha moderatorium, kemm jekk forsi fil-bidu għandek interessi baxxi u mbagħad tiżdiedlek. Tieħu dawn il-fatturi kollha u titfaħħom f'din il-formula biex inti għandek a common base figure index ħansejħu l-għek against which to compare. Mela jekk jiena din għandha APRC ta' 3.03% u għandek prodotti ieħor illi għandu APRC ta' 3.2% naf illi l-oħra ħad tkun iktar expensive għal din. Issa ovvjament xorta waħda wieħed irid jħares lejn diversi fatturi ta' u l-eligibility criteria illi forse ma jitteħdux in konsiderazzjoni minn l-APRC biex ta' rek tistax applika jew le, għax ovvjament inti mhux neċessarjament tikkwalifika għal kullhom illi hemm. Aħna minna dan il-poll ta' malajr u jider ħal nixxerja wkoll ir-riżultati illi il-maġġor parti tal-parteċipanti llum kienu bejn l-età ta' 19 u 22 u 22 sena, jiġifieri jew qegħdin jew forsi jispiċċaw il-baċċellerat jew qegħdin fih. U ma kien hemm ħadd bħal illum illi kien over 30 years. Ħafna kulħadd huwa interessat illi ikompli l-istudji tiegħu u dak huwa xi ħaġa pożittiva ħafna. Il-maġġor parti huma interessati li jkomplu at master's level u dan ukoll jirrifletti l-udjenza tal-lum
U ovvjament kulħadd jaqbel illi l-study loans huma fattur importanti, l-availability of a study loan huwa fattur importanti biex wieħed jikkonsidra jkompli għall-istudji tiegħu. Jidher illi ma għandniex mistoqsijiet oħra minn naħa tal-udjenza. Jiena nirringrazzjakom kemm il-David u kemm il-Tonio tal-prezentazzjonijiet tagħkom u tal-kontribut tagħkom. Nirringrazzja wkoll il-Viktorja li kienet wara l-kwinti qiegħda tgħaddilna l-informazzjoni dwar dak li kien qiegħed jidħol through private messages u hekk in the background. Grazzi tal-li kontu magħna u nistedinkom għal tkomplu taraw l-informazzjoni u r-riżorsi li għandna fuq il-website ta' Gemma www.gemma.gov.mt. Tistgħu tikkontattjawni għal xi forsi xi diffikultà partikolari u tkomplu segwu is-sensiela ta' webinars li aħna nkunu qegħdin nagħmlu fuq suġġetti differenti dwar financial capability. Il-webinar li jmisswa fit-22 ta' Settembru u se jittratta small and medium enterprises, self-employed ukoll. Grazzi ħafna u dak il-komment nsellmilkom. Thank you.